Minkejja li l-Prim Ministru l-ħadd filgħodu prova jiġġustifika d-deċiżjonijiet li ħaftit tal-ġimgħat ilu meta għalaq diversi stabbilimenti kummerċjali, bosta negozji fosthom sidin tal-bars u ristoranti għadhom fil-għama dwar x'ser jiġri fil-ġranet li ġejjin. Qabel stqar ukoll li jifhem lil daw kollha li għandhom għal qalbhom l-isports iżda hawn ukoll mofra ebda alternattiva. Nifhem iva li l-kull min huwa dilettant tal-isports illi il-menta, nifimkom. Aktar kmieni din il-ġimgħa kienu diversi assoċjazzjonijiet sportivi li saħqu li l-isports m'għandux ikun ikkonsidrat bħala passatemp, iżda bħala xi ħaġa essenzjali għas-saħħa fiżika u mentali ta' ħafna nies. Iżda minkejja kollox dawn it-talbiet waqgħu fuq widnejn torox. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru ammetta li l-Moviment Laburista seta' għamel diversi affarijiet aħjar. Kien hemm affarijiet li setgħu saru aħjar, mela ma kienx hemm. Sa dan it-tant waqt id-diskors tiegħu tal-ħadd, Robert Abela naqas milli jitkellem dwar il-kuntratt li ġie mogħti lil Daniel Bogdanovic mill-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana. Il-kuntratt ta' 15,000 euro għal 3 xhur xogħol. Dwar il-Ministru involut fis-serqa tal-HSBC fl-2010 u lanqas dwar l-iskandlu tal-kumpanija McBridge wara l-allegazzjonijiet serjissimi ta' rabtiet li kellhom Konrad Mizzi u Keith Kembri maċ-Ċiniżi li kienu xtraw parti mill-Power Station f'pajjiżna.